Dejjem kont inħobbu ħafna l-park, kien itini xi ħaġa li ma kont inħoss imkien aktar. U s-soċjetà fejn għandha bżonna l-arti? Kont insajt Irwin, John. Ħdej żiemel? Very sexy. Ir-ritwal, kif tapplikaħ fid-direzzjoni? L-immaġinazzjoni hija mod kif ngħixu l-ħajja aħna u nibda ħasbu nikkokjat kulħadd dew jgħidu daħħal kok. Jiena nemmen illi hemm barra there is beauty. Fucking bad work of art. Qed nipproduċu ħafna. Mhux teatru biss qed ngħidlek, meta tara l-settur kulturali u x'jonfoq fuq events illi jagħmlu 3 ijiem jonfoq ħafna flus biex jagħmluhom jiġirawhom ftit nies. U viżjoni ta' strateġija ma titkun biex tagħmel cultural shift mhux qed nitkellmu sena, sentejn, 3 ta' 10 snin. Guys, mhux sa naslu jekk ma nġibuhom, jekk ma nġibux it-teatru u l-arti bħala rutina, ma tagħmlu xejn, aħna tal-imdina. Danza ta' Il-filma twiliġ, bro. Wieħed jista' jargumenta. Tu xejn.